Fl-aħħar snin it-talba għal proprjetajiet lussużi u ta' kwalità għolja f'pajjiżna żdiedet, tant li dak li kien maħsub fażi issa huwa suq stabbli u li qed jikber. Għaldaqstant dawk li jbiegħu il-proprjetà f'pajjiżna qed iħarġu l-ħaddiema tagħhom u jfittxu iktar proprjetajiet ta' kwalità biex ilaħqu mad-domanda u jżommu dan is-suq ħaj. Eżempju ta' dan huma Frank Salt Real Estate li waqfu fera speċjalizzata f'dan is-suq li kien inawgurat mill-Prim Ministru. Prim Ministru Joseph Muscat stqar li mhux biss personalment jemmen fil-futur ta' dan is-suq, iżda huma l-istatistiċi u l-istudji ta' istituzzjonijiet fosthom il-Bank Ċentrali li jindikaw li jekk imħaddem sew hemm aspettattivi pożittivi u dejjema. Madankollu il-Prim Ministru fakkar li pajjiżna ma jistax jistrieħ fuq is-suq preżenti u li b'idejat innovattivi bħal dan is-suq għandhom jinstabu metodi biex is-suq tal-proprjetà iżomm dan ir-ritmu. Graham Salt, direttur fil-kumpanija Frank Salt Real Estate stqarmana li l-lokalitajiet tal-Madlena, il-Mellieħa u Marsa Scala baqgħu popolari għal min ifittex villa lussużi, filwaqt li min jippreferi l-appartamenti għadu jfittex il-veduti ta' Taslima u San Ġiljan. Iżda fisser kif qed tiżdied it-tendenza li min ħares lejn l-appartamenti lussużi ifittex li jkollhom marinas u swimming pools magħhom. Il-Gżira Awċija qed iżdied fil-popolarità, speċjalment għal dawk li jfittxu djar antiki u iżolati għal privatezza. Xelta tajba ta' djar. Ovvjament, is-suq qed jaddatta ruħu, dejjem qed jaddatta ruħu għad-domanda li ovvjament qegħdin naraw. Anke bħala żvilupp ta' appartamenti, jekk tara il-kambjament tul l-aħħar snin, kull sena il-kwalità tal-iżvilupp qed jimmiljora ruħu. Min-naħa tiegħu il-fundatur Frank Salt tenna li mit-twaqqif tagħha fl-1970 il-kumpanija qatt ma rat suq daqstant attiv illi jimlih b'konfidenza l-iktar prosperità. Sal-aħħar tas-sena Frank Salt Real Estate se tkun qed timpjega mal-200 ħaddiem.